Il-5 doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim, huma doni li ġejjin mingħand il-Mulej, għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. F'din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-Randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali. Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus. U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ, is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħu ħsieb it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u wkoll ngħin il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma hemm ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biss is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul, is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta iżdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-Randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li nitolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkostanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li l-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna.